Din is-sena total ta' 2412 il-student se jkunu qed jiggradwaw mill-Kulleġġ Malti għall-Arti Xjenza u t-Teknoloġija l-MCAST. Madwar 528 minnhom se jiggradwaw fuq livell ta' Maġisteru u Baċċellerat fil-waqt li 776 u 91 student se jiggradwaw b'diploma f'livell 4 u 5 rispettivament. Fil-livelli 1, 2 u 3 se jiggradwaw 987 student mill-korsijiet vari li toffri din l-istituzzjoni edukattiva. Fosthom hemm l-Istitut tal-Informazzjoni u Komunikazzjoni Teknoloġika l-ICT, iċ-Ċentru tal-Agrikoltura, l-Akkwatika u l-Annimali, l-Istitut tas-Servizzi Komunikattivi, l-Istitut tal-Applied Sciences, l-Istitut tal-Arti Kreattiva, l-Istitut għan-Negozju u l-Istitut għall-Kummerċ. F'waħda minn dawn iċ-ċerimonja attenda l-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Clifton Grima fejn qal kif l-MCAST għandu rwol ferm importanti fis-sistema edukattiva ta' pajjiżna e kif joffri opportunitajiet lil bosta studenti ta' kull età sabiex ikomplu jikbru personalment u professjonalment. Min-naħa tiegħu il-prinċipal tal-MCAST saħaq kif il-gradwati se jiġu rikonoxxuti għall-esperjenza prattika u hands-on li kisbu tul il-perkors edukattiv tagħhom.